Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. F'istqarrija il-Partit Laburista qal li suppost bidla fix-shadow cabinet tal-Partit Nazzjonalista ma bidlet xejn mill-inkompetenza ekonomika tal-istess partit fl-oppożizzjoni. Stqarrijiet ibbażati fuq interpretazzjonijiet ħżiena ħarġu kemm il-ġimgħa li għaddiet u anke tlieta. Skont il-kelliema nazzjonalisti, rapporti tal-Bank Ċentrali qal il-Prim Ministru qed jibqa' ċas quddiem l-inflazzjoni torqod lil dawk bidħul baxx u lil pensjonanti. Iżda il-Partit Laburista innota li r-rapport tal-Bank Ċentrali jgħid eżatt bil-kontra ta' dak li qed isostnu tliet kelliema tal-Oppożizzjoni, Ivan Castillo, Graham Bencini u Ivan Bartolo tal-Mosta. Intqal li kieku ma kienx għad-deċiżjonijiet tal-amministrazzjoni tal-Prim Ministru Robert Abela kieku il-pensjonanti u dawk fuq dħul baxx kienu jmorru minn taħt minflok grazzi għaż-żidiet bla preċedent fil-pensjonijiet fil-paga minima fiċ-Children's Allowance u speċjalment bidħul tal-mekkaniżmu addizzjonali, il-purchasing power tal-pensjonanti u dawk bidħul baxx baqa' mhux mittiefes. Fl-inkompetenza tagħhom il-kelliema tal-Oppożizzjoni sejħu lill-Gvern biex iwettaq Household Budgetary Survey b'mod urġenti. Il-Partit Laburista tenna li kieku indenjaw ruhom jiftħu il-financial estimates ippreżentati fil-budget kienu jindunaw li hemm 700,000 euro ivvutat għal dan il-għan din is-sena. Dan wara li diġà intefqu kważi €250,000 fl-ewwel faż ta' dan is-survey propju is-sena li għaddiet. Il-Partit Laburista temm jgħid li jinbidlu kemm jinbidlu il-kelliema tal-Oppożizzjoni, ir-riżultat jibqa' l-istess. Injoranza assoluta tal-fatti bażiċi, analiżi kompletament bażwija u nuqqas ta' viżjoni ħlief għal kritika bla bażi għal kull miżura pożittiva li hu l-Gvern favur il-familji Maltin u Għawċin.